L-aħħar eskalazzjoni fil-Lvant Nofsani bil-ġdid tefett fuq net tal-aġenda nazzjonali u internazzjonali il-bżonn ta' soluzzjoni għal paċi fil-Lvant Nofsani. L-konflitt u wisqanqas l-irwol ta' Malta bħala bennina tal-paċi fil-Mediterran ma beda nhar is-7 Ottubru 2023. Fil-fatt, fl-1974 malli Malta ħelset mill-ħakkiema u naqxet fil-Kostituzzjoni l-prinċipji tan-newtralità u non-allinjament, il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Domingo Mintov irrikonoxxa l-Organizzazzjoni għall-Liberazzjoni tal-Palestina u stedinhom jiftħu uffiċċju fil-kapitali. Jingħad li Mintov kellu għal qalbu l-kawża Palestinjana, tant li mhux darba jew tnejn li l-Iżraeljani ilmentaw. Telegrammi mibgħuta lill-uffiċċju ta' Henry Kissinger dak iż-żmien is-Segretarju tal-Istat Amerikan u li fi żmien li għadda ġew pubblikati jiġdu dan. Inċident minnhom kien jitratta kumment li għadda l-ex Prim Ministru matul dibattitu parlamentari, meta argumenta li t-terrorizmu Palestinjan huwa ġustifikat fid-dawl tal-okkupazzjoni Iżraeljana. Ftit wara, żewġ patrol boats Iżraeljani sorġew fl-ibħra territorjali Maltin mingħajr twissija. Messaġġ b'saħħtu mill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Golda Meir li minkejja twemmim b'saħħtu soċjalist ma kienx tara għajn majn mal-Perit Mintov. F'inċident separat, hija kienet għamlita ċara li se tirrifjuta li tattendi l-laqgħa internazzjonali tas-soċjalisti jekk din titlaqqa f'Malta. Minkejja l-bidla fil-gvern f'nofs it-tmeninijiet, il-ħidma diplomatika f'dan ir-reġjun issoktat. Fl-1988, ir-rappreżentanza permanenti ta' Malta fin-Nazzjonijiet Magħquda, immexxija minn Alexander Borch Olivier, ippreżentat ittra li fiha Malta kkonfermat ir-rikonoxximent tad-dritt tal-poplu Palestinjan għall-istat tiegħu. Fid-disajnijat, l-isforzi diplomatiċi issoktaw. Fost oħrajn permezz tal-politika tal-President Emeritu u ex Ministru tal-Affarijiet Barranin Guido De Marco, li saħansitra serva bħala President tal-Assemblea Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda fl-1990. Fil-fatt, fl-ewwel żjara uffiċjali tiegħu bħala President tal-Assemblea Ġenerali huwa żar it-territorji okkupati. Żjara simbolika b'messaġġ politiku sinifikanti. Kellu rapport tajjeb maż-żewġ naħat. Kif tixed talba li kien għamel il-Prim Ministru Iżraeljan Shimon Peres meta talbu jikkonvinċi lill-eks mexxej Palestinjan Yasser Arafat jirritorna mal-mejda tat-taħdidiet wara attakk terroristiku minn estremista Iżraeljan f'Moskeja. Id-disajnijat iżda kienu żminijiet delikati għal Malta, fosthom bil-qtil ta' Fatih Shikaki, mexxej tal-ġaħad Iżlamiku Palestinjan f'pajjiżna, allegatament mis-servizz segret Iżraeljan il-Mossad. Madanakollu l-isforzi favur il-paċi fir-reġjun issoktaw biex sentejn wara, fl-1997, il-President Emeritu George Vella kien mexxa l-Konferenza Euro-Mediterranja li kienet storika e kif kienu ltaqgħu u ħadu bidejn xulxin il-mexxej Palestinjan ta' dak iż-żmien Yasser Arafat u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Iżraeljan ta' dak iż-żmien David Levy. Fis-snin 2000 l-appoġġ għall-kawża Palestinjana issokta. Fl-2002 eluf ta' Maltin attendew għal protesti nazzjonali b'appoġġ għall-kawża Palestinjana. Protesta li kienet waslet ukoll għal ilment mill-ambaxxatur Iżraeljan wara li l-President Emeritu u ex-Prim Ministru Edifene Kadami flimkien mal-President Emeritu Guido De Marco u l-ex-Prim Ministru mexxej Laburista Alfred Sant libsu il-kefija Palestinjana b'turija ta' solidarjetà. Fl-2008 il-President tal-Palestina Mahmoud Abbas kien żar Malta l-taħdidiet mal-President Emeritu Fene Kadami. Sena wara Malta fetħet l-uffiċċju tagħha f'Ramallah fix-Xatt tal-Punent li saqgħu issu kien jitmexxa mill-ambaxxatur Franklin Aquilina. Apparti minn dan fl-2019 flaqa mal-President Abbas f'Ramallah waqt żjara statali, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka tennit l-appoġġ tal-Gvern Malti għal dritt tal-Palestinjani li jmexxu lilhom infushom bħala stat.